Meta aktar kmieni dan is-sajf ħarġet l-ewwel sejħa dawk interessati li jsegwu kors fil-European Gaming Institute of Malta. Istitut imwaqqaf b'kollaborazzjoni bejn l-Awtorità Maltija għall-Logħob u l-MCAST kienu 30 student li nkitbu sabiex jibdew jitħarġu f'dan il-qasam. Dan kien żvelat mill-Gazzetta Kulħadd fejn intqal li għalkemm in-numru ta' studenti jista' jidher wieħed li mhux kbir meta tqis li din hija l-ewwel sena u hemm kull opportunitajiet kbar li jeżistu fid-dinja tal-gaming. Ħafna drabi, persuni b'ċertu ħiliet jinħatfu mill-ewwel, dan huwa numru nkoraġġanti ħafna. Id-dinja tal-gaming hi waħda volatili ħafna u l-fatt li se jkun hawn f'pajjiżna l-istess istitut li hu wieħed mill-akbar ċentri għal kumpaniji ta' din it-tip li jagħti t-taħriġ b'mod professjonali anke bit-tibdiliet li qed isseħħu permezz ta' teknoloġiji ġodda bħalma hija l-blockchain. Dan se jpoġġi lil pajjiżna pass qabel pajjiżi oħra. L-industrija tal-gaming kontinwament fittex għal talent ġdid u l-korsijiet fih dan li GIM huma pont ideali bejn l-edukazzjoni u l-bżonnijiet tal-industrija. Bħalissa hawn ma 700 post tax-xogħol vojt fih dan l-industrija tal-gaming li jistmata li se tkompli tikber fi żmien li ġej. Din mhix l-ewwel darba li l-MCAST għamlet korsijiet apposta meta jkun ra d-domanda tas-suq tax-xogħol. Beżempju prattiku jkun dak fil-qasam tal-istampar meta kien hemm l-investiment tal-fabrika Crane Currency li tistampa l-flus. Ikkuntattijat mill-Gazzetta Kulħadd, is-Segretarju Parlamentari għas-Servizzi Finanzjari, Ekonomija Diġitali u Innovazzjoni Silvio Schembri, fisser kif huwa kruċjali li l-Gvern ikompli jinkoraġġixxi aktar korsijiet ta' taħriġ sabiex jiżdiedu l-ħiliet tal-istudenti u magħhom jiżdiedu wkoll l-opportunitajiet. Schembri saħaq li n-niċċa ekonomika tal-gaming hija waħda importanti ferm għall-pajjiżna mhux biss sadħul finanzjarju iżda anke n-numru ta' postijiet tax-xogħol marbuta miegħu. Fl-aħħar nett, is-Segretarju Parlamentari stqar li dan il-Gvern qed jaħdem sabiex mhux biss isaħħaħ is-setturi tal-ekonomija li issa ilhom magħna bħalma huwa l-gaming iżda permezz ta' teknoloġiji ġodda bħal dik tal-blockchain ikun jista' joħolq aktar opportunitajiet anke fis-settur tal-gaming stess, billi din it-teknoloġija tagħti aktar lok ta' esplorazzjoni ta' metodi ġodda.